Fl-okkażjoni tal-Jum Dinji tal-Awtiżmu twaqqaf il-Kunsill Konsultattiv dwar l-Awtiżmu bil-għan li jindirizza l-isfidi li għaddu minnhom persuni bil-kundizzjoni tal-awtiżmu. Dan il-Kunsill Konsultattiv huwa nkarigat li jfassal strateġija nazzjonali bil-għan li jaffaċilita ħajjiet il-persuni fuq firxa wiesa ta' awtiżmu kif ukoll il-familji u lil dawk ta' madwaru. Dan ħabbru s-Segretarju Parlamentari għal persuni b'diżabilità u anzjanità attiva Anthony Agius De Celis fejn saħaq dwar l-importanza li jinħoloq kunċett ta' inklużjoni kif ukoll ikun hemm sens ta' empowerment. One News tkellem ma' Valerie Brinkat, ta' 3 tfal b'firxa wiesa ta' awtiżmu, fejn saħqet illi kemm bħala ġenitur kif ukoll bħala rappreżentanta tal-Autism Parents Association hemm ħafna xogħol xisir u li permezz ta' dan il-Kunsill ser jiġu indirizzati l-isfidi li jħabtu wiċċhom magħhom ta' kuljum persuna fuq firxa wiesa ta' awtiżmu. Tħossni ferħana ħafna. Għanna bżon li naraw x'huma bżon eżatt f'kull settur, ġifieri fis-saħħa, fl-edukazzjoni, anki fl-aspett soċjali, ħabba dawn il-familji. Is-Segretarju Parlamentari għal persuni b'diżabilità u anzjanità attiva Anthony Agius De Celis qal li l-istrateġija għandha lan li tiżviluppa l-abbiltajiet ta' kull persuna b'din il-kundizzjoni. Il-Kunsill Konsultattiv illi ħajfassal strateġija dwar l-Awtiżmu huwa magħmul mill-aqwa mħuħ fil-pajjiż. Dawn se jagħmlu r-riċerka tagħhom u mbagħad fi żmien sena jifformulaw l-istrateġija li mbagħad ħad tiġi implementata fis-snin ta' wara. Din l-istrateġija ħatara kif aħna ħanatu empowerment u inklużjoni b'mod holistiku lin-nies kollha li fl-isfera kollha tal-awtiżmu ħalli huma jkunu jistgħu jiżviluppaw l-abbiltajiet tagħhom to the full, to the maximum. Permezz ta' din l-istrateġija ser jinħoloq kunċett ta' aċċessibilità li hija tema ewlenija fil-kampanja Breaking Barriers u fl-istess waqt il-Gvern ser jassigura ruħu illi ser ikunu qegħdin jiġu indirizzati l-affarijiet kollha li jistgħu jtejbu l-kwalità ta' għejxin lil kull wieħed u waħda minnha.